Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum it-12 ta' Settembru tista' ssejr it-tifkira tal-isem imqaddes tal-Verġni Marija. Il-festa tal-isem imqaddes ta' Marija twaqfet fl-1684 mill-Papa Innoċent 11 bħala ta' ħajr għal ħelsien tal-Belt ta' Vienna mit-Torok. L-isem ta' Marija u meqjus għaddejs għaliex hu l-isem ta' Alla li ġabet fid-dinja il-feddej divejn. F'dan il-jum il-Knisja tfakkarna fl-imħabba tal-Verġni mqazza lejn bina Ġesu u tistedinna nitolbuha bħala il-feddej tagħna. Ejjew iżisħuti, hekk frabta anke mal-festa li ċċelebrajna il-ħadd l-għadda ta' Omna Marija u xek it-twelejt Omna Marija jew kif nqalina l-Malti nilgħu insejħula il-festa tal-Vitorja, nippruvaw nifhmu x'irid jgħidilna l-mulej u xek permezz ta' dawn il-festi eżies iddedikati l-Omna Marija. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erwieħ ta' ħutna John u Helen Baldacchino. Nitolbu. O Alla, ibnek il-għażejs huwa imut fuq is-salib, ried l-imqazza Verġna Marija li hu għażel bħala ommu tkun omna wkoll fil-ħniena tiegħek lilna li nistkennu taħt il-ħarsin tagħha, għatina li nsibu faraġġ aħna u nsejħula omna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Ħuti, nafu li l-koll għandna l-erf, imma l-erf jonfoħna, l-imħabba tibnina. Jekk xi ħadd jidhirlu li jaf xi ħaġa għadu ma femx kif għandu tkun jaf. Jekk xi ħadd iħobb lil Alla, lil dan Alla jarfu. Mela, dwar l-ikel tal-laħam offrut lill-idoli, naf li l-idolu mhux xejn fid-dinja. Ħadd mu Alla ħlief wieħed. Imqar jekk hemm lekk imsejħa Allat sew fis-sema sew fl-art. U tassew hemm ħafna Allat u ħafna sidien. Għalina Alla wieħed hemm, il-Missier li minnu ġej kollox u aħna bih neżistu. U wieħed mulej, Ġesu Kristu, li permezz tiegħu sar kollox u aħna għalih neżistu. Iżda mhux kulħadd għandu l-erf. Xi wħud billi kienu mdorrija bl-idoli jieklu l-laħam bħalli kieku kien offrut lill-idoli u billi tkun dgħajfa il-kuxjenza tagħhom tittabba. Mela bl-erf tiegħek jiġġarra fid-dgħajjef ħuk li għalih miet Kristu. Meta intom tidimbu b'dan il-mod kontra ħudkom u tfiru il-kuxjenza dgħajfa tagħhom kontra Kristu tkunu tidimbu. Mela, jekk l-ikel jiskanalizza lil-ħija, ma nikol qatt iżjed laħam biex ma niskandalizzax lil-ħija. Il-kelma tal-mulej. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Mulej, int tarbilni u tarafni, int taf meta noqgħod u meta nqum.
int taraf mill-bot ħsibijieti, int taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi, triqati kollha inti tafhom sewwa. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi int insiġtni, inrotlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni, tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Arbilni o Alla u għara f'qalbi, iflini u kun naf ħsibijieti, ara inix miexi fit-triq ħażina u mexxini fit-triq ta' dejjem. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk inħobbu l-xulxin Alla jammar fina u mħabtu issib il-milja tagħha fina. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, bierku lil min jisħitkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawwarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min joħodlok il-mantar, anqas il-libsa ma għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok, u min joħodlok xi ħaġa tiegħek titlobilux lura. Kif tridu lil bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax il-minbejn ukoll iħobbu lil min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax dan jagħmluh saħansitra il-midinbejn. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennew iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom? Il-midinbejn ukoll jisilfu lill-midinbejn bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Immintom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura, u l-ħlas tagħkom ikun kbir, u tkunu li Alla l-għoli li jutajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħal moħanejn missierkom, tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati, aħfru u ssibu l-maħfra, għatu u jingħatalkom, kejl tajjeb marsus, meżżes sewwa u imburġat iqegħdulkom f'ħoġorkom, għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħut il-mulej Ġesu ikellemna permezz tal-Iskrittura mqazza l-ewwel qabel kollox. Għalhekk huwa fl-interess tagħna li l-kelma talla nifmuha u nifmuha sew. Minn hawnhekk nixtieq nagħmel appell biex kemm jista' jkun fejn hemm gruppi li jgħinuna biex naqraw u nifhmu l-kelma talla ma nittraskurawhomx, anzi għandna nagħmlu ħilitna biex nagħmlu parti minn gruppi li jgħinuna nifhmu dejjem aħjar il-kelma talla. Illum il-mulej qed jagħmlilna ċ-challenge tal-imħabba. Hija l-ikbar sfida eżisħut il għandna fil-ħajja. Mhijiex waħda faċli ta'. Min jaħseb li tħobb hija xi ħaġa faċli, x'aktar xi ħadu ma fehm xejn, smajtux qalilna Ġesu llum
iċ-challenge tal-imħabba kemm huwa kbir, iċ-challenge tal-imħabba jrid jasal saħansitra li taħfer l-dewwa tiegħek u li tħobbhom u fejn tista' tgħinhom. Dak li jibdel id-dinja żisħuti ħarsu madwarna. Fejn tidħol il-mentalità ta' tpattija, il-ħażen huwa destinat li jkompli jikber u jiżdied. Fejn hemm il-mentalità tal-vendetta, hemm biss gwaj u inkwiet u gwerer u għawġ. Huwa l-mulej li jagħtina s-soluzzjoni tal-ferħ veru. Il-mulej li jagħtina s-soluzzjoni tal-paċi vera. Il-mulej li jagħtina s-soluzzjoni u xek ta' kif ngħixu taħwa bħala bnedmejn iżisħuti. U l-Vanġelu tal-lum għandu ħafna u ħafna x'jallimna u xek. U Ġesu qed jgħidilna għaliex għandna nħobbu lil xulxejn. Meta xi ħadd ikun weġġana li hija diffiċli ħafna biex naħfru u saħansitra naslu li nħobbu u xek l-ewwel nett tridu nitolbu. U jekk fil-bidu ninħakmu minn ċerta rabja, il-mulej jifhimna. Il-problema ma tkunx jekk ngħidlu mulej jien qed insiba diffiċli biex naħfer enni jient. M'hemmx problema hemmhekk, il-problema tkun jekk jien ngħidlu mulej jien ma rridx naħfer, dik iva problema serja fil-ħajja spiritwali jeżiskuti. Il-mulej jifhimna, imma x'jien nara x'parir tagħna l-aħħar tal-Vanġelu llum biex jenna ta' bilħaq naħfru. Kejl tajjeb marsus mezz sewwa imburġati qegħdulkom f'ħoġorkom. X'inhu dal-kejl? Ilu kienu jkejlu l-qamħ jew il-melħ ġan nofstomna jew ġossieħ, reċipjent li fi ammont. Mela dan il-kejl ejja ngħidu nofstomna u xek. Kejl tajjeb marsus, meżes imburġati, ġifieri li ma jistax jesa iżjed. Iqegħdulkom f'ħoġorkom, x'qed jgħidilna, daqshekk ħabkom Alla. Alla ma setax ħobkom iżjed. Ma kienx baqax seta' jagħmel u ma għamlux għalikom. Però mbagħad ftakru li bl-istess kejl li tkejlu intkom lil ħaddieħor ikun imkejjel lilkom. Mela aħna nħobbu u naħfru u nħennu mhux għax il-persuna l-oħra ħaqqa jew ma ħaqqiex, imma x'Alla ħafrinna, għax Alla jħobbna. Għax jien iridu jaħfirli l-Alla meta ngħidlu mulej jien midneb, eżisħuti, iridu jaħfirli. Il-qari tal-lum u xek huwa sabiħ immens, anke dak li smajna fl-ewwel qari tal-lum u fid-dawl tal-festa tal-lum, tat-tifkira tal-lum li sem imqaddes ta' Marija u tal-festa tal-ħadd li għadda. Forsi ħafna jitfixklu, allura l-mulej kien favur il-Maltejn u kontra t-Torok, jew kien favur fenna fjen, in-nies tal-Awstrija favur it-Torok. Il-mulej u dejjem favur iż-żgħir, il-mulej u dejjem favur dak li hu maffeċ, u l-mulej u dejjem kontra l-bulis, il-mulej u dejjem kontra min jaffeċ il-lajru, dak hu l-mulej. Il-mulej u favur iż-żgħir, il-mulej fuq in-naħa tal-fqejr, il-mulej fuq in-naħa tal-makus. Allura l-aggressur min jagħmilha tal-buli u jaħseb li jaffeċ il-ħaddieħor għandu jkun żgur li għandu l-Alla kontrih, eżisħuti. Dak hu għax il-bniedem li jrid jagħmilha tal-kbir u fid-dinja tal-lum dinja tentazzjoni anke għalina l-Maltin u l-Awċejn. Donnu minkejja li l-istorja tagħna Alla nqeda bina kemm fl-assedju l-kbir u kemm fit-tieni gwerra dinjija biex ibaxxi ras min kien qed jagħmilha ta' buli u minn ġiel miljuni kbar ta' nies ibatu eżisħuti. Minkejja li l-murin qiegħda bina x'żar, donnu għadna ma fimniex il-kobor ta' ċkunija, donnu għadna ma apprezzajniex is-sbuħija tal aħna żgħar, donnu għadna ma fimniex li Alla qiegħed fuq in-naħa ta' ċkejknejn. U fi żmienna it-tentazzjoni li nsiru naqra nagħmluha tal-kbar, li nsiru aħna wkoll bulis b'xi mod, hemm ta' eżisħuti. U nqogħdu ħafna attenti. Għax aħna wkoll jekk inkunu bulis, jekk inkunu supervi, jekk naħsbu l-aħna xi ħaġa, jekk nibdew naqsu lil xulxin u liż-żgħir, taf il-min nsibu kontra tagħna hux l-Alla l-imbierek. Eżisħuti, l-Alla l-imbierek. Ejjew għalhekk illum nitolbu l-mulej għal pajjiżna, nitolbu l-mulej għalina l-kol biex nifhmu Alla jħobbna
b'imħabba kbira, però Alla ma jrid il-ħadd jaffeċ fuq ajru. Alla ma jrid il-ħadd jinqeda biż-żejr biex jafġu, eżis ħuti. Alla jridna ninħabbu bħala aħwa. Alla jridna ngħinu lil xulxejn. Alla jridna immiddu jdejna biex ngħinu lil min ċkejken, lil min iġġarra fil-min waqa'. Alla jridna ikonna qalb ħanina tixbaħ il-tiegħu. Hekk biss immulejta bil-ħaq u x'hekk nesperjenzaw l-imħabba tiegħu fil-ħajja tagħna u ngħixuha. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Allu mħabba imħeġġejn minn din iċ-ċertezza u mqawwija mill-Ispiritu li bla eda jgħajjad f'qalbna Abba missier nitolbu ngħidu Alla ta' mħabba ismana flimkien. Mulej jagħmel il-Knisja tkun xhieda tal-ħniena kbira tiegħek nitolbu Alla ta' mħabba ismana. Sawwaq mulej fil-qalb ta' kull bniedem sentimenti ta' mħabba u sliem nitolbu Alla ta' mħabba ismana. Mulejjajn lil kulħadd sabiex jara wiċċek fil-fqejr u fil-batut nitolbu Alla ta' mħabba ismana. Għati lilna li nitrejqu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu li naħfru minn qalbna lil xulxejn nitolbu Alla ta' mħabba ismana. Għalhekk il-mulej jażel lil Marija, lil Giuseppi, għalhekk li tfal f'Lourdes u f'Fatima u f'postijiet oħra jażel li ċkejknejn il-mulej, eżis ħuti. U llum qed isejħilna llum dar Bolivar Friġġieri tafu x'qal? Qalu l-kobor ta' Malta huwa preċiżament fil-fatt li hija żgħira. Għal Malta pereżempju qatt ma bdiet gwerer għax hi żgħira. Nitolbuh il-mulej jenna ħanifmu l-kobor u żbuħija ta' ċkunija, tal-nkunu ċkejknejn, nkunu ferħanin li aħna ċkejknejn. U narfu li minu għomli, minu żgħir u jaċċetta l-fatt li huwa żgħir kapaċi jħobb u kapaċi jħobb ħafna. Fiskiet ejjew nofru t-talba tagħna lill-mulej bħal dejjem nsellmu lil ħafna li jsegwu dil-quddiesa b'mod speċjali dawk li ma jistgħux jieħdu sehem fil-quddiesa fil-knejjes tagħna, l-anzjani, l-eżis anzjani, il-morda, il-persuni b'bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, eżis ħuti. U dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. Nixtieq niftakar f'persuni li forsi għaddejjin minn xi mart mentali jew minn xi depression biex ma jaqtgħux qalbhom, iħossu l-imħabba tal-Alla u tagħna. Alla jrid jinqeda bina biex iwassal imħabbtu fid-dinja tal-lum. Jalla ma ngħidulux le. Fiskiet nofrulu t-talba tagħna. U Alla li tħeġġeġ qlubna bl-imħabba tiegħek ilqa' nitolbuk ix-xewqat tagħna li niġġeddu fil-qalb sabiex nagħtu xhieda ta' mħabbtek fid-dinja bi Kristu siedna. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru tal-ilma u bejt ikunna sehem fin-natura divina ta' Kristu fil-sieda tagħna fin-natura tagħna. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u dnub tiegħi neħħilej. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox.
ilqa' mulej l-offerti li ġibnielek biex qlubna imdawlejn bid-dija tal-Ispiritu Santu ifittxu li jingħaqdu ma' Kristu ibnek, imqanqlejn mill-eżempju tal-Verġni Mqazza Marija ħalli jgħixu għalih biss u jogħġbu biss lilu f'kollox u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. F'ismu biss tinsab is-salvazzjoni kollha tagħna. Għall-kelma tiegħu kulħadd jinżel arku btajh fis-sema fl-art u f'qiegħ l-art. Iżda int fil-providenza u t-tieba tiegħek rid li l-isem tal-Verġni Marija wkoll ikun dejjem fuq fom dawk kollha li jemmnu u li jħarsu lejha bil-fiduċja kollha bħala kewba tiddi, jitolbu l-għajnuna tagħhom fit-tiġrejb kollu tagħhom u ifittxu żguri kien fi ħdana fil-ħtiġijiet kollha tagħhom. U għalhekk inroddulek ħajr u mal-anġli kollha inxandru l-qawwa tiegħek aħna u ntennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna John u Helen Baldacchino. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu
u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti Ġesu għax kien jikkritikohom bl-aħrax lill-Fariżej? Għax kienu bulis, kienu saħansitra jinqdew balla biex jafġu l-ħaddieħor, walla dan ma jridux eżis ħuti. X'hemm xi problema minnu sopperf, minnu buli biex ngħidu hekk. Il-problema hija li minnu sopperf min jaħseb li aħjar minn ħaddieħor. Min biex iħossu sewwa irid ikun il fuq minn ħaddieħor u jaffeċ il-lajru, eżis ħuti, ma jistax iħobb. Is-suppervja u l-imħabbi jisom id-dawl u d-dlam ma jistgħu qatt jagħmlu flimkien. U l-bniedem li mhux kapaċi jħobb eżis ħuti. X'jibqalu mid-dinjità ta' bniedem eżis ħuti, x'jibqalu mid-dinjità ta' bniedem? Il-bniedem li jitlef il-kapaċità li jħobb eżis ħuti ma jistax ikollu l-Alla f'qalbu għax Allu imħabba. U jekk tiġbor l-essenza ta' dak kollu li nemmnu fih, l-essenza ta' dak kollu li nemmnu fih hija l-imħabba eżis ħuti. Jekk nagħmlu xi ħaġa li fija ma jkunx hemm imħabba, żgur li ma tkunx ġejja minn Alla. Ejjew għalhekk eżis ħuti. Waqt ngħidu t-talba tal-missierna li tgħallimna li Alla huwa missierna, missier ħanejn li jħobbna l-koll u ridna ngħixu taħwa. Ejjew ngħiduha bil-qalb. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem, ammen. Mina
ħanejdulu grazzi bil-qalb lill-mulej illum eżis Ħuti li jiftħilna għajnejna. U xek grazzi li jurina li l-imħabba hija l-isbaħ ħaġa tal-ħajja u ngħidulu aħfrinna jekk forsi xi darba aħna wkoll konna bulis, jekk xi darba aħna wkoll konna supervi, jekk xi darba aħna wkoll ippretendejna li ndominaw fuq ħadd ieħor. U nitolbuh bil-qalb jagħmilna umli. Għax jekk nkunu umli biss, nkunu denji li nirċivuh ġewwa fina, nkunu nixbħu lill-Om tagħna tas-sema. Ngħidu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu lielna li inti qawwejt mulej bl-ikel mill-mejda tal-kelma tiegħek u mill-mejda tal-Ewkaristija. Atina l-immexxijiem mill-Verġna Marija u taħt il-ħarsin tagħha inbedu minna kull ma hu kontra l-isem ta' nsara li nġibu u nfittxu dejjem dak kollu li jaqbel ma' dan l-isem bi Kristu sirna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet fi ġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar u nofruhom għal pajjiżna biex il-mulejjenna ħanifmu isbuħija tal-jaħna żgħar, isbuħija ta' iċ-ċokon li ċ-ċokon ukoll fih il-kobor tiegħu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.